Appoġġ qawwi mill-kollegi parlamentari ta' Ġosjan Cutajar bħala n-negozjatriċi tal-pożizzjoni tal-Kumitat għat-Trasport u Turiżmu dwar ir-regolament għall-kiri għal żmien qasir u tal-Kumitat tal-Industrija u t-Teknoloġija dwar l-att Ewropew għall-interoperabilità f'żewġ kumitati differenti kif il-parlamentari Ewropej Maltija irċevit riżultat b'saħħtu ta' fiduċja f'ħidmietha. Fis-sessjoni tal-votazzjoni fil-Kumitat Tran, il-President tal-istess Kumitat saħansitra awgurat li Dr. Kassar li uriet ħila b'saħħetha ta' ħolqien ta' konsens fost il-gruppi politiċi kollha kif irnexxielha tikseb unanimità kważi effettiva fil-vot dwar ix-short term rentals. Ġosjan Cutajar mexxiet il-qudiem diversi punti importanti brabta ma' tfassil ta' regolamenti għal dan is-suq ta' akkomodazzjoni li qiegħed jikber brata maġla f'pajjiżna u lilin hija saħqet li privileġġja li taħdem favur il-ħolqien ta' ekosistema bilanċjata fis-settur għal benefiċċju ta' turisti u l-konsumaturi tal-ospitanti kif ukoll tar-residenti. Hija insistiet fuq ħarsien bilanċjat b'obbligi importanti ta' trasparenza u qsim ta' data u informazzjoni b'derabta ma' dawn il-kirjiet għal żmien qasir. Jiżgurat l-importanza li r-regoli applikabbli jkunu faċilment disponibbli fil-lingwi uffiċjali kollha tal-Unjoni Ewropea u li l-proċess ta' reġistrazzjoni jkun wieħed faċli mingħajr ħlas jew bi spiża minima. Fejn tidħol il-ħidma dwar il-liġi tal-interoperabilità, il-Dr. Cutajar sostniet li l-futur tas-servizzi pubbliċi jinsab fid-diġitalizzazzjoni u l-komunikazzjoni effettiva tagħhom flimkien fit-tnaqqis tal-pis amministrattiv u fl-aċċess ugwali u faċilità tal kulħadd. Ġosjan Cutajar saħqet li tħares il-qudiem għal aktar ħidma favur ambjent diġitali ġust, kompetittiv u sostenibbli. Hija tkellmet ukoll dwar il-ħidma riċenti tagħha fil-plenarja ta' qabel is-sajf fejn ġiet ivvutata liġi dwar il-fuel sostenibbli fil-qasam marittimu. Sodisfazzjon kbir li bħala persuna li ġejja minn Għawdex ħdimt b'suċċess għaliex emendi li ressaqt il-qudiem biex gżejjer bħala Għawdex dipendenti fuq it-trasport bil-baħar ikunu jistgħu jingħataw aktar flessibilità ġiet fis-seħħ. U hekk nkunu qed naraw li l-qalba l-gżejjer bħala Għawdex issir ma ssir b'tali mod li nagħtu aktar nifs il-Għawdex u gżejjer oħra simili dan bħala punt ta' ġustizzja soċjali mar-residenti ġejjin mill-gżejjer tagħna.